f'dan il-programm jidhru xi prodotti kummerċjali. Primetime Preview qed jiġi mossal lilkom grazzi għal United Colors of Benetton. Colliers Greek yogurt. Il-Malti jgħid għawissu qatt ma ħamel lilu nnifsu. U għajn ngħiduha kif inhi, f'għawissu taf tagħmel naqas ħana eżaġerata. Ma nafx intom ma kultant f'għawissu nibda nħoss ix-xemx issa kważi toqros tkun qiegħda. Fil-fatt il-Malti jgħid ukoll għawissu ix-xemx taħarqu u x-xita tbissu. Fil-fatt dejjem niftakar li wara Santa Marija xi ftit jew wisq ix-xita narawha xi ftit. Ħalba żejra l-emmulaw, ftit irxix żgħir, kemm ħamġinna l-parapettux. F'Awwissu huwa sinonimu mal-festa ta' Santa Marija, però huwa sinonimu wkoll ma' San Lawrenz u ma' dak il-lejl tant speċjali imsejjaħ il-lejl ta' dmuħ ta' San Lawrenz. Lejl li pratikament waqtu ħafna shooting stars pratikament ikun xalata għal dawk kollha li huma dilettanti sew tal-astronomija. Isma' x'qed insemmu shooting stars. Għamilt ħafna riċerka u fittixt biex nerekkawx kelma bil-Malti li tfisser shooting stars. Kelma bil-Malti li nistgħu nużaw flok nużaw il-kliem shooting star jew shooting stars. Fittixtu riċerkajt, però ma sib xejn. Forsi ma fittixx biżejjed jew ma fittixx tajjeb. Jekk inti taf xi kelma li nistgħu nużaw flok shooting stars, għamel kuntatt miegħi ħanitgħallem xi ħaġa minn għandek. Insomma, dan is-sajf qed inġalkom tesperjenzaw miegħi ħafna bajjiet sbieħ postijiet kemm xejn mhux tas-soltu fejn fil-gżira sabiħa tagħna nistgħu mmorru nomu. Tlaqna x'imkien ieħor. Issa li qegħdin fl-eqqel ta' Awwissu, se mmorru niskopru żona oħra sabiħa tal-Awm. Żona inkredibilment sabiħa. Illum ħanaqbad it-triq lejn in-naħa t'isfel ta' Malta, lejn in-naħa ta' Marsa Xlokk. U ħammorru il-Kalanka. Il-Kalanka tinsab fil-parametri ta' Marsa Xlokk, fix-xatta nofsinhar ta' Malta. Il-bajja tal-Kalanka hija waħda mill-bajjiet prezzjużi li għandna f'gżiretna. Din il-bajja hija magħrufa għal blat ċatt, lix tagħha, veduti pittoreski u baħar sabiħ. Hawnhekk il-baħar font u fil-fatt huwa d-dar l-abitat ta' ħafna ħajjiet marittimi. Il-bajja tal-Kalanka hija ideali għall-awm u għal dawk li jħobbu jozzu b'maskla u pajp litteralment ma tindunax kemm ikun għaddej il-ħin jekk tintefad gawdi l-veduti li jafitik il-baħar. Il-blaċċat lix li hawn il-Kalanka jagħmel din il-bajja post ideali fejn toqgħod tixxemmex dejjem taħt l-umbrella u bi krema li tipproteġik. Hawnhekk huwa post perfett biex tara tluħ ix-xemx. Il-kalma ta' kmini filgħodu żgur li ssaħrek. Ftit il-bogħod minn din il-bajja nsibu numru ta' postijiet importanti bħal Forti dell-Limara. Jekk int wieħed jew waħda li toġbok l-istorja tal-militar u l-gwerra, Forti dell-Limara huwa tassew il-post għalik. Il-forti li jinsab fil-ponta ta' Dellimara kien wieħed minn ċirku ta' fortizzi u batteriji li proteġew il-port ta' Marsa Xlokk, flimkien mal-forti ta' Tassilġ, il-forti ta' San Luċjan u l-forti ta' Benajsa. Fl-istess akkwati wkoll insibu l-fanal ta' Dellimara li nbena fl-1855. Dan il-fanal imbena fl-istess żmien tal-fanal tal-Ġordan li nsibuh fit-tarf ta' tramuntana tal-Gżira Awċija. It-tnejn inbnew fi żmien il-ħakma Ingliża ta' gżiretna. Fis-sajf m'hemm xejn nisbaħ milli tqattaħin ħdejn il-baħar jew fil-baħar u aħna flimkien ma' Fjord Vita hekk irridu narawkom. Ibatulna ritratt tagħkom ħdejn il-baħar, fil-baħar jew taħt l-umbrella, waħedkom jew f'kumpanija. U dak ir-ritratt li tibatulna grazzi għal Fjord Vita jista' joħroġkom rebbieħa. Ibatuli r-ritratti tagħkom permezz ta' messaġġ privat fuq il-paġna ta' Facebook u imbonnici.tv. Qed nistennew ir-ritratti tagħkom.
Żgur li ħafna jaqblu miegħi li waħda mill-isbaħ affarijiet li jistgħu jiġrulek meta tkun fuq il-baħar huwa li jirnexxilek tara dniefel fil-baħar. Jgħixu l-ħajja libera tagħhom. Naraw ħafna filmati fuq is-social media ta' individwi li jkunu fuq id-dajsa u jkunu fortunati biżżejjed li jirnexxilhom jilmħu id-dniefel. Però meta tara denfil għandek responsabilità u numru ta' regoli li trid tosserva. L-istaġun tas-sajf għaddej ġmielu nistgħu ngħidu li dan is-sajf kien ta' rekord kbir fejn rajna ammont ta' dniefel fl-ibħra tagħna. Id-denfil li nsibu fl-ibħra Maltin huwa mit-tip bottlenose dolphins, mammiferi tal-baħar intelligenti ħafna, magħrufa għall-imġiba ferrieħa u karattru ta' natura soċjali. Dan l-ispeċi issib minnhom madwar id-dinja kollha u jikkomunikaw permezz ta' ċaqċieq u tisfir. Nistgħu ngħidu wkoll li dawn id-dniefel huma kaċċaturi eċċellenti u ħafna bidrabi jiffurmaw gruppi kooperattivi biex jaqbdu l-priża tagħhom. Ħafna nies jidhru li mhumiex daqshekk konxi kif għandhom iġibu ruħhom jekk kemm il-darba jiltaqa' ma' dniefel fl-abitat naturali tagħhom fl-ibħra Maltin, b'mod speċjali jekk ikunu qegħdin fuq dajsa jew inkella fuq xi jet ski. Huwa faċli ħafna li tiddisturba lil dawn il-kreaturi mingħajr ma nkunu konxji tal-ħsara li qegħdin nagħmlu. Gawdi l-mument speċjali billi tarhom mill-bot m'għandikx għalfejn tipprova tiġri warahom bid-dajsa jew bil-jet ski jew inkella inqas tipprova titmaħħom. L-azzjonijiet tiegħek jistgħu jiddisturbaw l-imġiba ta' dniefel u iktar jiddisturbaw il-komunikazzjoni, il-mod ta' kif jikkomunikaw bejniethom. Importanti li nifhmu li dniefel huma annimali selvaġġi u li huma wkoll protetti mill-liġi internazzjonali. Jien illum se ngħidilkom x'inhuma l-kodiċi tal-kondotta regoli li hemm bżonn li tosserva jekk hemm il-darba tiltaqa' ma' dniefel fl-ibħra tagħna. Meta tkun fuq il-baħar bid-dajsa għandek iżżomm veloċità baxxa u kalma, b'tali mod li ma jfixklux il-moviment jew l-imġiba normali ta' dniefel. Huwa importanti li jekk dawn il-kreaturi tal-baħar juru sinjali li huma mfixkla jew allarmati b'xi mod, qatt m'għandek tagħmel kuntatt magħhom. Id-dniefel jomu fl-ibħra tagħna bħala grupp u bekk qatt m'għandek tifridhom minn xulxin. L-ebda żibel jew ikel m'għandu jintefa' qrib jew madwar id-dniefel. M'għandha ssir l-ebda bidla fil-veloċità jew fid-direzzjoni tad-dajsa tiegħek. Ħlief f'każ ta' emerġenza. Id-dajjes għandhom jitqiegħdu b'mod parallel mal-annimali u bekk tiġi evitata kwalunkwe bidla fil-veloċità jew fid-direzzjoni li tkun sejjer. Qatt m'għandek tersaq lejn grupp ta' dniefel minn quddiem u inqas ma ssegwihom jew tipprova tiġri warahom. Il-veloċità tad-dajsa tiegħek għandha taqbel mal-veloċità tad-denfil l-aktar li qiegħed jiċċaqlaq bil-mod u qatt m'għandek taqbes il-veloċità tal-5 knots. Jekk hemm il-darba tkun fuq id-dajsa u tieqaf biex tara l-meravilja ta' dawn id-dniefel, huwa importanti li titfi l-magni kollha. L-ebda bastiment m'għandu javviċina intenzjonalment id-dniefel. Min tal-inqas trid tkun il-bogħod 100 metru. Attenzjoni għal mod tas-sewqan. Trid toqgħod b'7 għajnejn li ma tolqot l-ebda denfil. Huwa importanti li nifhmu li dniefel huma mammiferi u fil-baħar qegħdin fl-ambjent naturali tagħhom u qatt m'għandna niddisturbawhom. Primetime Preview qed jiġi mossal lilkom grazzi għal United Colors of Benetton. Colliers Greek Yogurt. F'dan il-programm deru xi prodotti kummerċjali.